Jidher illi ninsabu ftit tal-ġimgħat biżbogħ mill-ftuħ tal-ajruport bil-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli tinsisti illi ser ikun il-Prim Ministru Robert Abela illi ser iħabbar id-data tal-ftuħ tal-ajruport. F'intervista fuq ix-Xandir Nazzjonali il-Ministru kkonfermat illi l-ftuħ tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ser jitħabbar fil-jiem illi ġejjin. Se jkun il-Prim Ministru illi fi ftit tal-jiem oħra se jagħti id-data li se jkun hemm sajf. Giulia Farrugia Portelli sostniet illi il-Gvern kien ilu jaf b'din id-data sa mill-bidunet għalkemm s'issa għadha mistura. Aħna qatt ma għedna m'hemmx data, aħna għedna li l-ajruport se jibqa' magħluq sal-15 ta' Ġunju. F'intervent waqt il-programm Extra l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo sostna illi 30% ta' dawk it-turisti li normalment jiġu Malta mhux ser ikunu jistgħu jsifru minħabba l-pandemija u insista illi il-Gvern għandu bżonn iħabbar din id-data tal-ftuħ mill-aktar fis sabiex l-operaturi jippjanaw sew. Robert Arrigo saħaq illi d-data tal-ftuħ ma tistax tkun mill-lum għall-għada imma jrid jingħata ċans biżżejjed sabiex il-lukandu l-pija tas-settur turistiku jingħata ċans isib saqajh. Mill-ewwel ta' Ġunju kull min jivvjaġġa bl-Air Malta jrid ikun libes maskra protettiva abbord l-ajruplan. L-qdiet tat-tobba qed jappellaw sabiex l-ajruport jiftaħ f'Lulju filwaqt li l-lukandira qed jinsistu li dan jiftaħ il-bibien f'nofs Ġunju.